Il-liġi proposta li se tkun qed tara li l-Università ta' Malta jkollha bord governattiv u ieħor eżekuttiv li maħsuba apposta biex toħloq iktar trasparenza fid-deċiżjonijiet li jittieħdu. Iddikjara dan il-Ministru għall-Edukazzjoni Evarist Bartolo waqt diskussjoni mal-istudenti tal-Università imtella mill-Kunsill Studenti Universitari. Tul din il-laqgħa ġew diskussi numru ta' punti fosthom il-proposta min-naħa tal-Gvern li jinħoloq bord batt ta' persuni magħżula mill-Prim Ministru. Il-Gvern sostna li l-Università istituzzjoni finanzjata mit-taxxi pubbliċi u allura jrid jiġi assigurat li l-flus irdu jintefqu bl-aqwa mod possibbli. Il-Ministru Bartolo qal li jinsab ċert li l-partijiet kollha se jaslu fi qbil dwar din il-kwistjoni. Aħna m'għandna l-ebda, l-ebda ħsieb li xi jgħid qawwija tikkontrolla xi jiġri fl-Università. Il-rekord tagħna f'dan l-aħħar erba' sinu nof siru bi ċar li aħna nixtiequ università b'saħħitha, università libera. Università nazzjonalment responsabbli, rridu public accountability, ma blaqsek ma jfissirx li rridu nħon l-università jew li rridu nifgaw l-università. Il-Ministru qal li fil-futur qrib se jsir investiment sostanzjali fl-università li se jkun qed ilaħħaq kważi 9 biljun euro. Qal li b'hekk dan il-bord se jkun qed jassigura li l-flus jintefqu kif suppost. Dan waqt li d-deċiżjonijiet li jittieħdu se jkunu ferm iktar trasparenti, speċjalment fejn jitlu l-ħatrijiet ta' rettur ġdid u ta' kapijiet tad-dipartimenti. Il-Ministru Bartolo saħaq li l-għan tal-Gvern mhux li jkisser jew neħħi l-awtonomija tal-istituzzjoni tant li fi snin li għaddew, il-baġġet għal din l-istituzzjoni żdied b'iktar minn 20 miljun euro.